Matul Settembru li għadda, is-suq tax-xogħol f'pajjiżna kompla jagħti riżultati pożittivi ħafna. B'ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru żieda ta' kważi 12,000 ruħ b'impjieg full-time jew 5.7% meta mqabbel mal-istess xahar fuq l-2018. L-NSO qal li f'Settembru li għadda il-ħaddiema fis-suq tax-xogħol telgħu għal ftit aktar minn 223,000 ruħ. Qal li l-akbar żieda ta' impjiegi full-time kienet irreġistrata fis-suq tal-kostruzzjoni bi kważi 1,900 impjieg ġdid. Din kienet segwita bi kważi 1,700 impjieg ieħor fil-qasam tas-servizzi. Żidiet oħrajn ġew irreġistrati fil-qasam tal-manifattura bl-impjiegi f'dan is-settur jitilgħu għal aktar minn 22,000 u s-settur tal-bejħ li laħaq kważi 28,000 ħaddiem. L-NSO żied jgħid li l-ħaddiema reġistrati full-time fis-settur privat żdiedu bi kważi 11,000 ħaddiem u telgħu għal madwar 173,000 ruħ. Il-ħaddiema fis-settur pubbliku żdiedu bi ftit aktar minn 1,000 u telgħu għal ftit aktar minn 48,500. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll li kien hemm żieda ta' kważi 1,400 ruħ li bdew jaħdmu għal rashom f'diversi oqsma tal-ekonomija Maltija dan meta mqabbel ma' Settembru tal-2018. Brata ta' 6.3% iż-żieda ta' ħaddiema nisa fis-suq tax-xogħol kienet akbar minn dik tal-irġiel li laħqet il-5.4%. L-istatistika tal-NSO turi wkoll li dawk li kellhom impjieg full-time u miegħu impjieg part-time qabżu 30,000 ruħ li kienet tfisser żieda ta' 10.6%. Dawk li kellhom biss impjieg part-time telgħu għal kważi 36,700 ħaddiem, żieda ta' kważi 3% fuq Settembru tal-2018. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.